Wara l-iżviluppi li wettaq dan il-gvern fil-liġijiet dwar libertà tal-espressjoni artistika, il-pass li jmiss u l-immodernizzar tal-liġijiet li għandhom x'jaqsmu mal-libertà tal-espressjoni ġurnalistika. Tinota dan stqarrija tal-Ministeru tal-Ġustizzja li żżid li fil-fatt fl-ewwel seduta parlamentari fl-10 ta' Ottubru se jsir l-ewwel qari ta' abbozz ta' liġi approvat mill-Kabinett tal-Ministri dan bilan li aġġorna l-oqsma tal-midja u l-malafama għal ħtiġijiet tad-dinja tal-lum. Din l-istqarrija waslet ftit biss wara li l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin fi stqarrija talab li kemm jista' jkun malajr il-Parlament għandu jilleġisla biex jiddekriminalizza l-libell. Il-Gvern tenna jgħid li dan l-abbozz huwa importanti għax se jdaħħal numru ta' bidliet ewlenija fosthom hija proprju tneħħija sħiħa tal-libell kriminali. Bidla oħra se tkun idħul ta' mekkaniżmi ġodda ta' soluzzjonijiet alternattivi għat-tilwim f'kawżi ta' livell ċivili. Il-Gvern temmettejt l-istqarrija u kommess li jkompli jmexxi l quddiem aġenda progressiva favur iktar libertajiet u titjib tal-liġijiet li jirregolaw il-prinċipju fundamentali tad-demokrazija tagħna.